Is-sena l-oħra Malta rreġistrat surplus rekord fost il-pajjiżi kollha Ewropej tul dawn l-aħħar 10 snin. Dan huwa riżultat ieħor storiku għal Malta, kif din hija l-ewwel darba li pajjiżna kellu l-aħjar riżultat finanzjarju minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Wieħed irid imur lura għall-2008 sabiex isib surplus ogħla minn dak li kisbet Malta s-sena l-oħra. Kif tul l-aħħar deċenju, l-aħjar surplus irreġistrat kien ferm inqas minn dak li kisbet Malta s-sena li għaddiet. Ċifri tal-Eurostat żvelaw ukoll li tul l-4 kwarti tas-sena li għaddiet, is-surplus żdied minn 3.2% fl-ewwel kwart għal 4.5% reġistrat fl-aħħar kwart tas-sena. Il-Eurostat osserva wkoll li minkejja li fit-tieni kwart tas-sena pajjiżna għadda minn elezzjoni ġenerali, l-andament pożittiv tas-surplus ma naqas. Bil-kontra ta' kif ġara taħt l-aħħar gvern nazzjonalista, kif id-deficit tal-gvern kien żdied minn 2.9% għal 3.9% fi ftit xhur. Intant matul is-sena li għaddiet, Malta wkoll kellha t-tieni l-akbar tnaqqis fid-dejn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Iċ-ċifri juru li Ċipru irreġistra l-akbar tnaqqis fid-dejn u Malta segwiet kif irreġistrat tnaqqis ta' 5.4% meta mqabbel mal-prodott domestiku gross. Bejn Ottubru u Diċembru tas-sena li għaddiet, id-dejn ta' Malta kien ftit iktar minn 50% meta mqabbel mal-prodott domestiku gross, jiġifieri kważi 10% taħt il-kriterji ta' Maastricht. Iċ-ċifri tal-Eurostat ikkonfermaw dawk tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li juru li f'leġislatura waħda tneħħiet iż-żieda kollha fid-dejn tal-aħħar 3 gvernijiet nazzjonalisti.